نلقاكم لورا معنا جراسي تل قد نساق ونسكت أتروني بكتيب في دي إلا ليش المستدن لينا دو كم وصل و دان الكتيب في السر حفنا لي خلفات اللي هو كتيب اللي ربح الكاتيجورية تترى مشكا الكتبة أوريجينالي أطفال تبين 12 سنة أراو دا شي من عند هدية رابتي بحالي كيف احنا كايب نسلم لي جراسي تل إيات معنا اسبرينس أخرى تيك دان فلمكن ماماريا من أتكلم إيه لماذا كون زير كنت نقارب ام قارب اسكول ما تنشن هوبا اللي سبيتشايت نهدم الاجنسية تاع الليتيريزمو ونشينا وده مش لونيكو كتير بهل هريش تقول اللي جاو نك عندي سنسيلة تا كودبا اللي جو ببليكاتي ينا ونك عندي البوزو والزربونا ماجيكا هاين كتبتو التفلة ونرلاك نرى لك أخولك مش الزمن فيرو داليا عليك عليك بس الانترابتية جراسي جراسي شهلة وما هنا البوزو وشهات اللي متى كنت أدنقت نكبر ديم كارمل بوزو تيل الفوتبول إلا اللي شربت كلنا الديتش وكل خط مور امور يا سوري كيلو التلسبتاتور كن أتيا رونا الديتش كل خط ناتورال من كن ينجبر مكالور عند هفنا ممورية هلوين أنكي ta zozija tijej u il-futbol u Karmel Buzottil. Karm, ejja niġu għal-publikazzjoni, minn fejn nibedda kollu? Mela, dak il-ktib, vjaġ bil-ballum, l-ideja kienet ta' Miss Maria Boġ Cremona, l-għat li għat kun tarana fu television. Marija, nawguraw l-ek fej għanta malajr. Suppost kella tkun edha ma' nawnek, imma da' xejn indispostallu, minn Zelmula. L-ideja ġifieri ġiet bnietaj, dan huwa tifel li kena fil-bujat mill-programmi ta' Abdul. Iġifiri vera, t-tifel huwa vera. T-tifel kien jeżisti, u bat l-istorja mod kif. L-istorja hija fittizja, imma t-tifel jeżisti vera bħala t-tifel ma kellux si bil-handicap wara li fess landmine. Da t-tifel ħabbejni għajni ħafna u kol waqt il-programm. U Marija rnexxilha tagħmel din l-istorja li da t-tifel ivvjaġġa mis-Sirja. Dawn ċertu affarijiet għalhom nagħu li vjaġġa fid-deżert. U Marija ġabita li peress li hija għawċija, sintendi ġabet l-istorja fil-gżira ta' Għawdex. Mbagħad l-idea tagħha kienet jiena għajn ta' ċertu affett tal-futbol, hemm rajna wkoll video sa dawn in-nies bil-krozzi jilgħabu l-futbol u l-istorja nibtet minn hemm li dat-tifel peress li kellu saħ maqtuha u Malta marbix jilgħab. Is-sotu l-inklużjoni. Konza ngħidlek kemm hu sabiħ imma l-inklużjoni jiġifieri anke fi ktieb bħal dan qed ngħaddu messaġġ. Ma dak il-messaġġ it-tfal għall-ewwel dak li kienu xi nrawh bil-krozzi ma rridux jilab. Mbagħad tifel minnhom għallu biex jidħol jilab. U dan huwa il-messaġġ li nagħtu lit-tfal kemm importanti li it-tfal li jkollhom xagħarhom differenti minn tagħna, kulur ġilda differenti. Xorta rridu ninkludhom fil-ħajja u fil-lob tagħna. Ekku, sa dan it-tanta hawnhekk għandna dan il-ktieb, din hija sensiela kullana ta' kotba li ġew ippubblikati, illustrat sabiħ immens. Dija illustrat Matthew Stroud, jiġifieri. Unek jistgħu jaraw tat-telespettaturi tagħna x'konna qegħdin naraw kienu qegħdin jaraw daqsxejn anke waqt li kont qed inqalleb il-folijiena. Iċ-ċittadella. Ekku, għax għal-Miss Maria ċaġa kbira. Ibbażat anke fuq Għawdex u ġveru hawnhekk qegħdin naraw lil Abdullara u qed jipprova jiskorja f'dan il- jitrenja fejn ġgantija hemmhekk. Ekku. Għajdin nafti dwar din l-istorja, ħalli nħajru, toħroġ l-istorja, kolla biex nħajru l-telespettaturi tagħna, illa li hawnhekk inkunu qegħdin ngħinu anke propju meta tixtru dawn il-kotba, illa li dawn huma kotba illi qegħdin joħorġu propju anki biskop, kif qed ngħidu aħna, mill-Ministeru għall-Edukazzjoni ġveru. Mill-Aġenzija tal-Litteriżmu fejn is-Sur Muscat. Ġiġna jippressana biex nikbu kotba, aħna specialment flimkien mal-kollegi tagħna il-Literacy Leaders, peress li aħna din jiena u Gilbert u Xavier Dermanin, ex-footballers. It-tfal iktar ġieli jisimgħuna, ħafna drabi meta mmorru dal-għodu eżempju konna d-Del Ħasal. Iġifieri inti għadek għaddej tiltaqa' mal-istudenti kaj? Untu ngħidhom l-espenzi tagħna. Għall-bidu da tfa' ħafna nhom ma jafunix. Għal-kemm ikun hemm uħud minnhom li ġew il-kemp sana tal-futbol, imma ħafna drabi ma jkunux jafuna. Allora li nagħmlu l-ewwel
nuru minn konna bħala players. Daċxej ta' storja. Il-moment li jaraw klinti futbol kon tilab, jimbidlu, jibdaw jisimaw dak li tajdilom Vangelo, jaċa ġa impressionanti. U għahna, jgħan jgħidu kollox, it-tfal nafu kem qed nippruvaw nippromuovu anke l-sport u pratikament illum minn meta jkunu għadhom żgħar m'hemmx subinu bniet imorru biex jibdew jipprattikaw anke l-futbol. Ngħidulhom kemm ngħidulhom kemm hu importanti li wieħed jaqra u jħobb il-ktieb, li net il-ktieb jiftaħlek orizzonti ġodda l-qari. Importanti ħafna. Anke ħafna immaġinazzjoni wkoll. Anke għall-futbol, jiena naħseb li kont inħobb naqra. Ejni anka fil-loba tal-futbol li kont naqra l-loba mill-dik tiegħi, naħseb grazzi għall-qari li kont naqra. Għalkemm jiena meta kont żgħir ngħidlek, l-iskola ma kontx inħobba u dejjem niġġed mal-mami biex ma mmurx. Imma llum għandhom ir-riżorsi qabel ma kenniex dawn it-tip ta' riżorsi għandek ħafna kodba li wieħed iħobb qabel kellna ftit id-dem fil niftakar. Ġifi llum għandhom kollox. Min vera ma jirriċ jitalla, ma xma jirriċ. Jiġifieri meta tidduru dawn l-iskejjel intom u tippreżentaw anki dawn il-kodba jew taqrawlhom għax intom naturalment anki tmurru hemmhekk biex twaslu messaġġ u taqraw l-istejjer. X'ikun il-feedback ta' tfal? Li jaraw ex footballer jaqra li jgħidulhom kemm importanti jishom dak il-ħin inħajruhom biex verament jibdaw jaqraw, speċjalment meta ngħidulhom li l-futbol u l-iskola jmorru flimkien, forsi innigżuhom ftit. Jiena nqedtilhom meta kont żgħir, meta sifirt kelli nitgħallem il-lingwa Taljana x'ma kontx nafa, meta mort il-Belġju ħadd ma kien jaf jitkellem bl-Ingliż kważi. Ġifieri li kieku ma kontx naf naqra, ma stajx nikkomunika. Illum naqra t-Taljan, iktab it-Taljan, iktab il-Flemix u naqra wkoll. Inti għext ħafna. Għamilna seba' snin. Plastik anka l-lum fil-coaching, għafna mil-kozi ma bl-Inglis, ġifir jek wieħed ma jaf xaqra, impossibli ġifir l-lisensi tal-coaching. Tiltaqaw imma ma tfali li baqaw lura fejn jidħol il-qarja, jien, nimmaġina li kważi kulħadd jaf jaqra. Imma li għataw ħafna jibatu u jaħsbu kif kont naħsibha jien 35 sen ilu, 40 sen ilu, li l-futbol u l-iskola ma jmorrux flimkien, jew l-isport u l-iskola. Mentri huwa totalment idea żbaljata. Għaxkatina. Għaxkatina. Kull ma tittamet kollok time management. Illum anka fil-premier kollok nis li igradwaw fl-università. Kenna fi żmien bħal Stefan Sultana, Paolo Zammid, dan kollha llum huma teachers u fi żmien kienu jilagħbu wkoll. Melkim Likari u hemm ħafna ta' Gerici Berras. Ivan Woods kollha lagħbu fil-premier ma' tim nazzjonali u huma nies gradwati ġifi għandhom professjoni. Ġifi jekk wieħed isib time management, naħseb jinnexxu li jasal fejn irid. Irid jagħmel sagrifiċċju wkoll, jistudja x'l-importanti, u jien kieku nkolli nreġġa' l-alloġ lura, nkont nagħmel futbol u nkompli l-iskola forsi iktar milli għamilt jiena li qbadtu tlaqta. U li tisma' lil-Bużu, il-Karmel Busuttil jitkellem propju anke b'din il-passjoni. Iħares lura u forsi jibki dawk il-ftit snin li traskura kemm xejn l-edukazzjoni ifoka iżjed fuq l-isport u fuq il-futbol. Illum forsi jgħidlek jista' jasal jew seta' wasal iżjed il-qudiem, illum hemm din l-opportunità. Jiġifieri llum hemm dawn it-tfal, dawn iż-żgħażagħ, però jiġu wkoll anki naħseb il-ġenituri għandhom rwol importanti ħafna. Leonett jaħsbu biex ma jaħsbux li dawn futboler. Ħajsiru sinjuri, meta wieħed jara kemm hu diffiċli su professional footballer, għaw biljuni ta' tfal madwar id-dinja jixtiequ jsiru footballers. Però llum hemm l-opportunitajiet. Ma mhux xorta mhix faċli. Ekku, inti forsi kont wieħed minn dawk li ksirt il-barriri u rnexxielek tasal. F'Malta sfortunatament huwa iżjed diffiċli minn barra biex naslu fejn wasal. Ma wieħed irid jara f'dawn is-snin kollha kemm il-plejer mar jilgħab barra Malta. U maftit għadhom fuq il-panot ta' subajk. Għax mhijiex faċli, hemm lew net barra Malta hemm tfal talenti kbar. Mbagħad trid tkollok l-attitudni tajba, mentalment tkun ippreparat għall-pressure mal-ewwel żelqa ma tixtieq jitħammu lura Malta, tifhem? U l-sfortunatament
Nipreparawhom psikoloġikament l-itfal tagħna, pereżempju anke fil-kotba li tikdbu intom, ikun hemm dawn il-feelers biex it-tfal psikoloġikament ikunu preparati għalih. Pereżempju da fih messaġġ ieħor li da t-tifel telef saħ, ma xorta baqa li mħabba tiegħu l-ballu l-futbol ġi ma jistax isir plejer għax għata imma ma jfissix għax tiżloq jiġrek inċident ma tistax tilab jew tagħmel dak li tħobb jew il-hobby li tħobb. Jiġifieri għaw ħafna plejers li kellhom jifhom il-futbol ħabba xi inġeri imma marru waslu x'imkien ieħor, jiġifieri fil-ħajja. Hawnhekk għandi lill-Karmel Buzutti lill-Bużu li dejjem jgħid li l-iskola forsi ma tajjiex daqshekk importanza kemm suppost ta' illum rebaħ premju huwa barra l-ħafna premjijiet l-oħra li rebaħ fil-karriera tiegħu. Il-kategorija tat-terra maxka xi tfisser għalik din? Ewa, huwa xi ħaġa sabiħa fis-sens. Imma dan ħoss li għamlet ix-xogħol kollu Marija, isa dribbiljat ħafna, jien kont quddiem il-lasta u ġa spoġġejt il-ballu. Anki l-ispjegazzjoni tiegħu marret għall-teknika tal-futbol. L-idea kienet vera ta' Miss Marija jien ngħid taf ċertu affarijiet biss imma nixtieq li. Però kemm importanti li jkun hemm xi ħadd li jkun professjonist fil-qasam anki ta' suġġett biex ngħidu hekk għax inkella Marija waħedha qed issegwina minn hawnhekk u probabbilment taqbel miegħi. Nafx tidħak bħalissa. Naħseb li ma kinitx ta' salkik. Ma nafx, ma stax ngħidlek jew. Isma' ma jaħsa ħjara minna kollegament ma' Marija u kienet tkun parti anke minn din il-diskussjoni. Fil-futbol ukoll ta'. Dan ma tisir professjonali l-għaliex. Tris leaders li huma magħna ħafna minnhom waħda biss kien nagħtilha fil-futbol. L-oħrajn ma kienu illum saru jaqrabu il-plejers, ir-regoli, eċetera, eċetera. Ekku, mela, hawnhekk għandna dan il-tip, ejdin naftit anke fuq l-award li jerbaħtu fuq it-Terra Maxka. L-award li. X'kien, x'kienet it-Terra Maxka? It-Terra Maxka hija organizzazzjoni fis-sens. Iżda li kien sabiħ, li minnet jena qatt ma stennejt anke Miss Marija, għandna jdilha Marija. Xien għajtuna, jiena t-tela naħseb aħna nirputa, għart li wint, dem t-tirbaħ, niftaħ. Imma l-istoria ħelwa fija messaġġ interessanti ħafna. U intom ħdimtu sensila ta' kotba flimkien, mux dan l-uniku wieħed illa li xejn dan dek il-vjaġġ bil-ballun lit tal-ħadid. Tal-ħadid fuq Xavier Darmanin. Dan l-istess kibbitu Marija, l-istess ma' flimkien ma' Xavier, rigwar il-isu autobiografija ta' Xavier Darmanin. Dak mhux indirizzat għal. Dan l-istess, dan isu. Ma ħelu ħafna x'ma mhux. Dan indirizzat għal tfal ta' bejn 8 u 12 sena. Ma dan isu skrebbu kil-mod kif għamlu Xavier. Vera sabiħ interessanti u jgħat jaqraħ. Da l-istess, da fih messaċ li da t-tifel ma ta' kellu 16 kien kiser idea u tobal u ma jistax jela biktar futbol. Mux tal-li ma labx, tal-li wasal fejn wasal u kol fil-karriera tiegħu. Ġifieri dan huwa Xavier, l-istorja li tirrakkonta, l-istorja li tirrakkonta l-karriera tiegħu. Fih messaċ l-istess, ma jfisix li jgħax taqa darba. Issa fil-verità, Karm, biex tkun futboler tajjeb irid ikollok is-sensi u irid ikollok is-saħħa anke fl-idejn. Speċjalment hu kien goalkeeper. Jekk se ngħidlek jekk ikun xi gowler jew goalkeeper. Le, ġi l-istess, sabiħ ħafna, nħobb naqraħulhom l-itfal. Dan huwa l-istess. Dawn il-kotba jinqraw meta tmorru fil-klassi. Naqrawhom l-hom eħe. Pereżempju dan hemm illum hemm ta' għali hemm il-mużew. Iva. Hemm parti minn mużew li huma affarijiet minn tagħna għaw ingwanti zarbun ta' Gilbert. U dawk huma l-oriġinali li kontu tilagħbu bihom intom. U Miss Daniela għamlet ktieb fuq kif da zarbun tal-mużew. U interessanti wkoll, isemmu parti mill-istorja tal-futbol tagħna u ħelu ħafna wkoll. Interessanti u hawnhekk inħeġġu lit-telespettaturi tagħna, speċjalment li għandhom it-tfal. Ejjew nrawmuhom l-isport. Naħseb aħjar taddi messaġġ int milli ngħaddiħin, għax inti sportiv, jiena nixtieq kont sportiva, imma ħlif bil-qiegħda hawnhekk jew inkella quddiem il-laptop id-dar ma nagħmilx. Le, l-isport importanti ħafna. Fil-fatt anke nħeġġi ġew issa ġejn l-eżamijiet. Ma jtuhomx privat extra, jħallhom morru għat-training ħalli jirilassjaw iktar. Jiena naħseb it-training huwa mod ta' kif it-tfal forsi jiswiċċjaw u jirfreskaw lilhom infushom biex ikun jistgħu jkomplu bl-istudji. Għax sfortunatament ħafna ġenituri waqt l-eżamijiet jitthom iktar privat jidhom iktar jistudjaw mentri t-tfal.
قبل ngħidu kollox karb, qabel il-mentalità tagħna għat-tfal tagħna dik kienet, jiġifieri hawnhekk x'qegħdin naraw bil-qari u l-kidba niskorja footballers read and write program. Qegħdin naftit fuq dan il-programm. Il-programm li nagħmlu li nduru l-iskejjer fejn nagħmlu nduru l-iskejjer ta' xahar ġimgħat f'kull programm. Nażlu tfal intervistawhom, it-tfal kien importanti li jafu jaqraw. Imma ma jħobbux. Dak u l-karotta tagħna hija li wara s-session tal-literacy jagħmlu sija futbol magħna. Tajjeb, jiġifieri toħorġuhom litteralment. Qabel il-COVID kien interessanti ħafna x'konna naħduhom fil-ground qrib l-iskola. Llum m'għadniex nagħmla. U l-klassi kienet tkun id-dressing room. Narmawilhom bil-posters, nagħtuhom kit ukoll bl-arma tagħna. Jiġifieri mhux tab xejn ikun hemm dik il-ħeġġa anke għal dawn it-tip ta' sessions. Ħafna problemi tinsibu bħalissa hija jridu jagħmlu sija wara l-iskola ti tkun wara l-iskola. Ħafna ġenituri jaħdmu, mhux kulħadd jaċċetta sfortunatament. Di sabi ħadd jidħol parti mill-kurrikulum allura. Di, Mr. Muscat kien ġaba minn għalija mill-Ingilterra, minn Newcastle, il-plejers ta' Newcastle jagħmluha, iżuru l-iskejjer. Mill-istudju u l-istatistika li għanna, it-tfal improvjaw ħafna fil-reading. Aħna l-lejm tagħna mhux biex improvjaw fil-futbol, biex improvjaw u jsiru ħobbu l-qraj. U naħseb irnexxiet hemm it-tfal jaqraw u minn. Bla dubju għax intom għandkom feedback, jiġifieri minn. U jagħmlu testijiet il-literacy leaders tagħna jagħmlu testijiet lit-tfal. Kif jibdew? Kif follow jawhom dawn it-tfal? Mela, qabel jibda l-programm nintervistawhom jagħmlhom test huma. Mbagħad wara l-programm naraw x'improvement raw, u mbagħad ġieli anke jiltaqgħu magħhom matul is-snin ta' wara. Ħalli konkludu hawnhekk għas rinna l-ħin ħalli f'idejk biex tgħaddi messaġġ lit-telespettaturi tagħna. L-ewnet hemm nawgura l-itfal l-eżamijiet it-tajba. U kif għedtilkom, kemm jista' jkun hemm tagħmluhomx pressure żejda u titfgħu jagħmlu iktar privatijiet għax kollu ħaġin. L-sport jgħin ħafna? L-sport jgħin ħafna mentalment u kemm fizikament. Kemm u sabiħin għanżommu dan? Nakali, dak il-bitu l-tifla tiegħi Kelly. Grazzi, u grazzi naturalment anke lil Kelly illi ħarġet bidejha bħal din. Inselli għalikom kollha grazzi u nawguralkom anke għall-aħħar pubblikazzjoni illi għadkom kemm nixtru nħeġġu lit-telespettaturi tagħna nippromwovu l-qari. U xi ħaġa bħal din għall-tfal li għadhom żgħar hija xi ħaġa sabiħa mhux biss talli qegħdin inħajruhom jaqraw, imma biex isiru jħobbu anke l-isport, speċjalment il-futbol f'dan il-każ. Karmel Proset u grazzi. Grazzi. Nawguralek anke għall-karriera tiegħek.